Il-membri tal-kabinett tal-Labor qed jibqgħu jaħarbu mill-mistoqsijiet dwar l-aħħar xhieda ta' Chris Fearn fil-qorti fil-kawżi kriminali brabta mad-deal ta' Vitals u Stewart li ma' deal sfaxxa fix-xejn u ħalla l-poplu Malti mingħajr sptarijiet ġodda u investimenti mwiet. Iżda anki wara li Fearn stess taħt ġurament qal illi l-kabinett u Robert Abela kienu marfa dwar il-problemi li kienu għaddejjin, il-Gvern Laburista xorta baqa' joħroġ miljuni kbar ta' euro kull sena. Meta kien Ministru tas-Saħħa u kien hawn Robert Abela Prim Ministru fl-ewwel laqgħa qal li wressaq il-qudiem biex dan id-deal jaqa'. Kemm il-darba qatt jien ma nitkellem fuq każijiet fil-qorti. Fil-kabinet jiena dak iż-żmien ma kontx naħseb kienu diskussjonijiet illi kien hemm dak iż-żmien fejn jiena ma kontx qiegħed nattendi għall-kabinet allura naħseb illi f'dal Kieku kont fil-kabinet inti x'kont tagħmel? Kieku kont fil-kabinet kont ngħidlek imma ma kontx. Taf li bħalissa hemm proċeduri għaddejn il-qorti, ovvjament mbagħad nistennew li jessu dawk il-każijiet. Għaliex il-Gvern baqa' mbagħad jimpala l-miljuni anke wara dan itħasseb mill-Ministru tas-Saħħa? Naħseb bħala ġurnalisti għandhom tħallu l-każ għaddej u ma toqgħodux tiddiskutu. Inti personalment bħala Ministru tal-Gvern. X'inhu l-messaġġ tiegħek il-Chris Fearn pereżempju? Jiena onestament. Li għalli Konrad Mizzi kien jaħdem wara daru. Għadni ġejja minn konferenza verament sabiħa tal-Fish Fridays. Rajta xhieda ta' Chris Fearn inti? Qed ngħid le ma rajtix, it-Tribunal. Ħossi l għandek tara? Il-Tribunal Internazzjonali qal li mhux tal-li ma sterqux 400 miljun tal-li kien baqa' il-flus. Chris Fearn għaliex kien preokkupat allura? Chris Fearn fuq xiex kien preokkupat? Tkellem ħafna. Ministru tas-Saħħa. Qal li ngħata l-ġemp minn Konrad Mizzi pereżempju. Chris Fearn fuq xiex kien preokkupat lilu trid tistaqsi ma stax inwieġeb jiena. Peress li inti kont fil-kabinett. Għaliex ma smajtux il-preokkupazzjoni ta' Chris Fearn meta lilkom illi mhux kontent b'ċerta affarijiet u bqajtu tagħtu l-flus lil Vitals? Jiena qed ngħidlek x'għedtlek li Christian tal-affarijiet tiegħu għamel ħafna ġid. Għalli tefgħu fil-ġemp. Issa hemm il-kawża u jiddeċiedi. Il-min temmen il-Chris Fearn jew l-Konrad Mizzi? Issa hemm il-kawża min għandu bil-liġi jiddeċiedi. Ivvutajtu ma' Konrad Mizzi kontu? Ebda poter qasam l-evalwazzjoni fuq ħadd jiena naf x'għamilt jien, jettifiq u x'għedt jiena, dawk nista' ngħid. Id-deal tal-Vitals u Stewart kien waħda mill-akbar wedit tal-Labor illi sarfet f'nuqqas ta' investiment fis-settur tas-saħħa u strutturi illi tħallew snin sħaħ jiddeterjoraw għad-detriment tal-pazjenti Maltin u Għawċin.